Il-Partit Nazzjonalista tieqpa jwebbes rasu dwar l-avviż legali li jirregola l-universitajiet. U meta kellima tiegħu kienu faċċjati bid-dikjarazzjonijiet ta' Martin Scicluna dwar kif dan ma jnaqqas ebda kwalità fl-edukazzjoni, ippruvaw jitfgħu dubju fuq il-kredibilità tiegħu. Però tippermettilna naħseb id-dritt li fil-Parlament issir id-diskussjoni, bad il-poplu jiġġudika, l-oppożizzjoni qiegħda. Mariko wieħed mill-esperti Martin Scicluna. Permetti li ftit. Fil-ħajja naħseb taqbel miegħi li ħadd huwa depożitarju tal-verità. Kien hawn li Jason Azzopardi qal ukoll il-Partit Nazzjonalista seqpa dej bil-mozzjoni biex ibiddel l-avviż legali. Kif spjega tant tajb il-biraħ fil-għodu l-kap tal-oppożizzjoni, dik il-mozzjoni ħasservina ta' okkażjoni, ta' opportunità biex fid-dibattitu turu illi dan il-gvern ibbaxxi l-standards. Iżda meta mitlub jgħid huma raġunijiet tal-mozzjoni fid-dawl tad-dikjarazzjonijiet li saru minn Martin Scicluna u esperti oħra, Jason Azzopardi ma kienx kapaċi wieġeb. Però kif qal tant tajb il-biraħ Dottor Busuttil, aħna nistennew dak id-dibattitu biex nistgħu nuru r-raġunijiet għalfejn l-oppożizzjoni tagħna, il-mozzjoni tagħna hija bbażata fuq. Ma dar raġunijiet. Issa wieġibtek iż-żewġ domandi għandna sa manka sitta, għas għandu fuq sħabi.